Sa kull sena f'Malta jkollna medja ta' bejn 15 u 20 każ ġdid ta' kanċer tat-testikoli fost l-irġiel Maltin. Minnhom bejn każ jew tnejn ikunu fatali. Għaldaqstant il-Fondazzjoni Marigold bdiet kampanja ta' għarfien dwar il-kanċer tat-testikoli. Minn stħarriġ ikkummissjonat mill-Marigold ħareġ li 98% tal-irġiel Maltin jixtiequ li jkunu jafu kif jeżaminaw lilhom infushom u jkollhom kampanja ta' għarfien dwar il-kanċer tat-testikoli. Dan kif terz tal-irġiel Maltin biss jafu kif jagħmlu eżami tat-testikoli. Kważi l-irġiel kollha f'Malta qalu iva daw il-kampanji hemm aktar bżonnhom biex bekk in-nies ikunu jafu aħjar u aktar kif jiċċekkjaw il-testikoli tagħhom. L-istħarriġ li sar mill-koppja Vincent u Danika Marmara sar f'Settembru li għadda ma' 400 raġel ġejjin minn kull faxxa tas-soċjetà. Id-direttur tad-Direttorat Cancer Care Pathways Danika Marmara spjegat is-sintomi li juru l-ewwel indikazzjonijiet li raġel jista' jkollu kanċer fit-testikoli. Jekk ikollok uġieħ fil-parti tad-dar jew fil-groin area fil-parti tiegħek, dik tista' tkun sinjal ta' stadju bikri tal-marda tal-kanċer tat-testikoli. Jekk ikollok pereżempju xi lamp, xi boċċa tħossu lamp fit-testikoli jew waħda tkun ikbar mill-oħra jew tkun minfuħa jew tħoss sens ta' toqol jew build-up ta' fluidu, dak huwa sintomu jew sinjal li l-persuna jista' jkollha il-marda tal-kanċer. Qalet li mis-sena li ġejja fiċ-ċentru tal-onkoloġija se jkun hemm infermiera speċjalizzati li se jgħinu lil pazjenti irġiel morda bil-kanċer tat-testikoli f'kull sens. Min-naħa tagħha chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Muscat, qalet li apparti il-kampanja ta' għarfien dwar il-kanċer tas-sider, il-Fondazzjoni trid li tqajjem aktar kuxjenza dwar il-kanċer tat-testikoli. Dan fil-waqt li l-Fondazzjoni tkompli tgħin aktar għaqdiet mhux governattivi u proġetti li minnhom jibbenefikaw fost oħrajn pazjenti morda bil-kanċer. Nippruvaw ngħinu lit-tobba biex ma l-affarijiet kollha li għandna ġewwa l-isptar li jgħinuhom jagħmlu l-operazzjonijiet ukoll jekk ikun hemm il-fondi ikunu nistgħu nixtrulhom dawn it-tools li jgħinuhom. Għall-kampanja Movember il-Fondazzjoni Marigold se torganizza the Movember Rogball fil-Korintja San George is-Sibt 23 ta' Novembru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.